Insellmulkom u nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa propju qegħdin Marsa Xlokk fil-Ponta tal-Qrejten fejn qed jinbena breakwater ġdid b'investiment ta' 4 miljuni illi parti minnhom ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Tajjeb li ngħidu illi grazzi għall-Infrastructure Malta dan il-breakwater qed jinbena u ħajkun qed itejjeb l-aċċess u l-użu tal-port ta' Marsa Xlokk. Il-breakwater huwa propju dak fejn għandna dik il-marka sewda bl-isfar hemmhekk. Marka! Il-breakwater se jnaqqas il-forza tal-mewġ li jidħol fil-bajja ta' Marsa Xlokk u li jikkaġunaw ħafna ħsarat kemm lid-dajjes tas-sajjieda kif ukoll il-binjiet, strutturi u attivitajiet ekonomiċi madwar il-kosta ta' dan il-villaġġ pittoresk. Il-breakwater se jkun twil madwar 110 metri u qed jinbena f'fond ta' madwar 3.5 metri taħt il-livell tal-baħar. Il-wiċċ tiegħu ser ikun wiesa ma' 6 metri. Qiegħed hawnhekk biex nurikom eżatt x'qed isir bħalissa. Bħalissa qed isir tħammil bejwet u ieħor f'da 700 metru ta' hawnhekk, kif ukoll bdew l-ewwel strutturi li fuqhom se jistrieħ il-breakwater. Kif qed taraw din daqisu linja barra li hija purtiera apposta biex meta jsir it-tħammil jinqala trap u l-ħmieġ ma jniġġisx il-baħar kollu, ma jniġġes dil-arja li mbagħad titnaddaf u allura kemm jista' jkun nkunu żammejna l-baħar nadif. Il-proġett qed jinqasam f'fażijiet ta' bejn wieħed u ieħor 6 metri kull darba. Li qed jiġri huwa li permezz ta' dan il-makkinarju hawnhekk qed jitħaffer u jitqatta' l-blatt. U mbagħad b'din il-gaffa jekk nistgħu ngħidula hekk tal-makkinarju taw qed jiġi imħammel il-qiegħ tal-baħar jintrema ġo dik il-kaxxa wara dan il-proċess mbagħad issir sodda tal-konkos biex bħal speċ jiġa invellat il-qiegħ tal-baħar. U mbagħad li qed jiġu l-buwaddasa u flimkien jiddirezzjonaw 4 livelli ta' blokok tal-konkos u dan qed isir biex jinbena ħajt mill-qiegħ sal-wiċċ tal-baħar u dejjem ħatibqa' ħierġa il-barra. Il-blokki mbagħad se jintlew bil-konkos u dal-proċess jibda jiġi repetut kull 6 metri sakemm eventwalment jitlesta il-breakwater kollu. U mbagħad fuqu jinkesa b'wiċċ illi dal-wiċċ jissejjaħ ngħidilkom bl-eżatt il-wave wall illi jkun bħal ħajt ola mill-livell ta' l-ilma illi fuqu eventwalment mbagħad se jitwaħħlu dawk il-ħafna blatiet illi jwaqfu il-mewġ milli jiħtlu fil-port ta' Marsa Xlokk. Biex tieħdu idea, il-breakwater se jiġi jixbaħ il-dak illi naraw għawdex hekk kif naslu l-imġar. Dan mhuwiex l-unika proġett li Infrastructure Malta qed tagħmel sabiex tgħin lis-sajjieda ta' Marsa Xlokk. Fil-fatt, fiż-żona tal-Malaw hemmhekk ħajkunu wkoll qegħdin jinbidlu u jitranġaw ukoll il-puntuni li jorbtu id-dajjes tas-sajjieda għax bħalissa tant qegħdin fi stat ħażin li bilkemm jistgħu jintużaw. Ekku, daw barra l-iskali, tiftakru kontu ġejtu miegħi morna nduru dawra l-iskali kollha tal-bajja ta' Marsa Xlokk illi llum il-ġurnata huma lesti jistgħu jitgawdew u jintużaw mis-sajjieda u mhux biss tajjeb. Sinjuri, daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa, nispera li ħadtu gost. Like fuq Facebook u subscribe fuq YouTube narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao.